Ix-Shadow Minister tal-Finanzi Adrian Delija qal li fil-budget il-Gvern ippreżenta dokument li ma jindirizzax l-isfidi kbar li għandu l-pajjiż. Dr. Delija qal li mill-2013 il hawn il-popolazzjoni tal-barranin tela ta' 30%. Qal li fil-budget il-popolazzjoni issemmiet darba biss. Dr. Delija qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ibiddel il-modell ekonomiku għax qal li llum jiddependi min-numru tal-popolazzjoni. Il-kellim nazzjonalista qal li it-traffiku u wieħed mill-akbar fallimenti tal-Gvern u għalli l-pajis risaq lejn gridlock totali. Għalli l-Partit Nazzjonalista lest jgħin biex tittieħed deċiżjoni flimkien mal-Gvern għal sistema ta' trasport. Dwar il-kwistjoni tal-isptarijiet għalli l-Gvern ma jitwemminx u staqsa lill-Ministru tal-Finanzi jaħsibx li l-ftehim kienx ġust kif qal istqar il-Prim Ministru. Dr. Delija preżenta rapport tekniku li qal li kien intbat lill-eks Ministru tas-Saħħa li wera li l-isptar Kering Grek kien ikkundannat. Għalli bil-ftehim mal-Vitals tħallsu 800 miljun euro u ma sar xejn fl-isptarijiet. Staqsa jekk se jerġgħu jintefqu l-miljuni għal sptarijiet ġodda. Irrefera għal rapport li der f'Di Shift u talab lill Ministru tal-Finanzi jinvestigah għax qal li fir-rapport jingħad li l-kap eżekuttiv tal-grupp Vella Falzon ikkundanna dak li sejjaħ bħala erq tal-kumpanija tal-Gvern Malta u li fih ġie allegat li l-Gvern qed jagħmel negozju fraudolenti. Il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana qal li matul l-interventi tal-Oppożizzjoni dwar il-budget il-kelliema tagħha iddibattow dwar kollox ħli fil-finanzi tal-pajjiż. Irrimarka li kemm ilu Ministru tal-Finanzi, il-Partit Nazzjonalista biddel 4 kelliema għall-finanzi. Qal li kien jistenna li b'dan it-tibdil l-Oppożizzjoni tippreżenta alternattiva kredibbli, iżda dan ma seħħx. Sostna li parti ewlenija fil-kredibilità li min jitkellem fuq il-finanzi ikun afdat u kompetenti. Refera għal stħarriġ li wera li fuq medda ta' sentejn, in-nies li jafdaw lill Partit Laburista bit-tmexxija finanzjarja tal-pajjiż żdiedu minn 35% għal 49% waqt li dik tal-Partit Nazzjonalista niżlet għal 20%. Il-Ministru qal li minkejja sfidi globali il-Gvern baqa' jipprovdi sussidji fuq l-enerġija u miżuri biex iżomm l-istabilità ekonomika u għalhekk qal li n-nies għandhom aktar fiduċja fil-kredibilità tal-Gvern. Irrefera għad-bassir tal-Kummissjoni Ewropea qal li waqt li pajjiżi fiż-żona euro staġnaw l-ekonomija u d-deficits se jerġgħu jibdew tilgħin, f'Malta id-deficit se jkompli jonqos u se jkun punt perċentwal anqas mid-żona euro. Clyde Caruana sostna li l-Gvern se jagħti iktar inċentivi lil kumpaniji biex jinvestu fit-taħriġ, ir-riċerka u l-iżvilupp, għalli dan se jsir biex il-pajjiż ikompli jikber ekonomikament u joħloq il-ġid. Caruana qal li dan se jiġi iktar mill-kapital biex il-ħaddiema jkollhom pagi li jkomplu jitjiebu. Il-Ministru Caruana qal li l-Gvern wieżen lil familji bit-tfal fil-budget tas-sena li ġejja u għat 3 snin li ġejjin bl-aktar tnaqqis fl-income tax f'kull amministrazzjoni li qatt kellu dan il-pajjiż.